Malta dis-sena s'issa reġistrat 5 każijiet ta' ħosba importati fuq adulti li kienu barra minn pajjiżna, ċifra li qed tinkwieta lil ħafna kif dan il-virus reġa' feċċ fl-Ewropa. Net News iltaqa' mat-tabib Mario Rizzanaudi fejn fost l-oħrajn għalinna li l-ħosba l-aktar li tittieħed huwa permezz tal-bżieq. Marda li tittieħed faċli mill-bżieq ta' xi ħadd, pereżempju, mela fejn hekk il-ġenituri jkun carrier. Tfal, terabbu tfal, għallak jista' jagħti il-mikrobu, dak il-bżieq jista' jkun infettat bil-virus tal-measles. Allura jista' jagħti każ illi jiena xerretta lilek, ovvjament inti ma kontx immjun għaliha, ġifieri inti ma kontx imlaqqam għaliha, allura mbagħad bil-fors inti blajt il-measles din il-marda. L-aktar persuni f'riskju tal-marda huma tfal minn età żgħira sa dik ta' 5 snin u kif ukoll l-anzjani. Saqsejna lit-tabib x'jistgħu jkunu s-sintomi tal-ħosba. Tista' ġibek pneumonia, ġifier tagħlalek bili f'sidrek u tagħmellek ħafna deni. Tista' wkoll inti titlalek għal moħħok li huwa enkefalite li jitlalek il-moħħ pereżempju jiġi infettat b'xi materja u affarijiet hekk. Hemm ħafna affarijiet minn dawn jista' jkun li inti wkoll jekk taffettwalek għajnek tista' tagħma wkoll. Il-tabib Rizzanaudi għalinna li n-nies għandhom jieħdu l-prekawzjoni meħtieġa fosthom li dawk li mhumiex imlaqmin u m'għandhomx evidenza ta' tilqima li meta kienu żgħar kellhom ħosba għandhom ikellmu lit-tabib tagħhom biex ikunu mlaqmin u qal li jista' jkun hemm xi biża' mill-ġenituri biex jagħtu t-tilqima lit-tfal u dan m'għandux ikun. Jiena naf ċertu pazjenti tiegħi kienu qalu li qed nibża nlaqqamhom it-tfal. Ma jistax ikun tibża. Iktar għandek tibża jekk it-tfal jimirdulek bil-marda tal-measles milli int tibża tlaqqamhom. Huwa qalilna li mit-tilqim m'hemmx daqstant periklu u t-tilqima hija waħda sikura. Safe, din immunization hija safe ħafna u m'hemmx dal-periklu illi taqbadhom xi ADHD u jkunu mentalment subnormal it-tfal. Huwa qal jista' jkun l-effett tal-istess tilqima li m'għamilx daqshekk effett l-immunità tiegħu ma tkunx ħadet. Tista' llum il-ġurnata tiċċekkja jekk intix immjun, jekk inti l-immunità tiegħek telgħax għal measles u jekk issib l-immunità tiegħek hija baxxa tista' terġa' tieħu iż-żewġ injections li għandek bżonn tieħu, ġifieri prevenzjoni jew u ejjew nieħduha. Mario Rizzanaudi saħaq li bħala prekawzjoni wieħed għandu wkoll jaħsel idejh aktar sikwit, jattiħalqu meta jatas jew jisol u li l-adulti jew it-tfal li jkollhom il-ħosba jibqgħu id-dar biex il-marda ma tinferix.